Kważi li jsir l-għada jew mhux ħajsir jew ħajsir nofs kedda. Mark semma qal illi inti bil-lejl ħadd istrieħ. Aw sejn bil-Malti li jgħidlek iż-żmien ifejjaq. Fil-verità taf xi jsibu Romina l-irqad ifejjaq. Mela aħna ma' żmien problema lillum inħossa daqs dinja bil-mod tiċkien u nidra, mhux għax iktar ma jgħaddi żmien, imma iktar kemm ikun hemm perjodi tarqat. Ara kemm tajba. Fil-fatt naħseb tiġġielkom għaġi ġrat li jien, meta kun vera inkwetat, ikolli aptit nonos. Fiex kilt il-klim bil-Malti. Nonos. Siesta. Per eżempju, jiena fi żmien il-pandemija, tant ma kelli xaffajt x'namel, tant il-ħin kollu newden fuq ma x'nistgħu nagħmlu f'darħin. Peress li magħluqin, peress li hekk, peress newden naħseb illi kull wara nofsinhar kien ikolli bżonn immur siesta. Għax? L-istress. Joħodlok ħafna enerġija. ħafna enerġija. Insomma. U għal-grazzja tal dak kienet parti. Inti taħdem kontra minn dak li bdejna nitkellmu nawej. Għala? Għaliex ma kellux ħafna x'jagħmel. Mela, ma kellix ħafna x'nagħmel fiżikament. Allura inti meta ma ssibx ruħek attiv biżi semmejni għad-darba l-oħra iktar tewden u taħseb. Immin hawnhekk insellem il-kull min jgħix waħdu għax tiġrilhom ħafna. Li inti inqas ma jkollokx tagħmel m'għandek fa' min titkellem aktar moħħok ħajprova kważi jsolvi problemi jew jikkrea problemi ġodda. Ġifieri inti blajja tal-istress tal-kellek f'moħħok għaddej. Mela. U ovvjament kulħadd ħajjinduna min ikollu ħafna fuq xi jinkwieta, jinduna kemm toħodlu enerġija. Dik waħda Mark, u apparti minn hekk bħal meta tfaqqas u bajk, daqqa waħda malli rġajna bdejna naħdmu, bum, ma kellix bżonn iktar dik li siesta. Kelli jiena dak li skop ħajti dak li żvok illi grazzi għax xogħol, grazzi għat training jiena erġaj bdejt ngħix normali. Jiġifieri x'qed nipprova ngħid. Illi dawk li sjesti huma importanti huma tajbin għal każ tiegħi kien pereżempju parti mit-terapija tiegħi. Mis-serħan mentali għax kieku ma kontx nistieħu nofsinhar. Kont iktar. Imma inti tiftakar il-każ tiegħek jgħinitek iżjed. Għanitni dak li qed ngħid. Jiġifieri li pereżempju tkun stressjat u ma tistax torqod. Dik tista' tiġi cycle, ġifieri snowball effect, iktar ma torqodx, iktar tiġi stressjat, iktar ma tistax torqod u iktar ħajżidu l-problemi. U llum taf xi xtaqt ukoll jien Mark għax dejjem mhux dejjem spiss imparlaw fuq il-problema. Ħanitkellmu naqra fuq is-soluzzjoni u l-azzjoni. L-iktar ħaġa li jogħġbuni. Ħanibdew nwaqqgħu daw il-bombi żgħar illi jekk il-bombi nirita kemm qarjejnu persuna waħda milli qed tarana Romina. Naħseb jiena Mark tkun wert Naħseb jiena importanti li ngħidu li ħafna nies ibatu biex jorqdu. Rajt ġifieri qed noqtu pont li ħafna nies jistgħu U naħseb xi darba jew oħra kulħadd jiswadda minna l-esperjenza u vera bħal din. Tista' tiġi vera kronik hemm mal-biċċa tax-xogħol ukoll. Ġifieri jien ili ma norqod sew 10 snin ili ma norqod iktar minn 3 sigħat, mhux wieħed jew tgħin naf. Ħafna. Ħanibda bl-ovvju illi ħafna nies jaljenaw rashom. Mela qabel ma kien jeżisti l-elettriku, titla' xemx meta tinżel inti tibda tipprepara biex torqod. Illum nistgħu nibqgħu bdaw il-floodlights kif għandna u ġew 24/7. Mela l-ewwel qabel kollox qis li qed torqod fi dlam. Forsi ma jkunx dlam ċappa, volja l-ideali jkun dlam ċappa, imma ħalli xi ħaġa li ma telfekx. Min pereżempju jien naf ikollu il-partner tiegħu jew tagħha illi tħobb naqra dawn mixaw, il-bes hekk hemm bżonn. Proset. Insejċi l-kelma. Sleeping mask. Sleeping mask. Ħallieti ukoll sleeping masks professjonali, ġifieri. Hija fil-mija. Li jkollok spazju fejn għajnejk jistgħu xorta jkollhom l-ispazju biex jinfettu. Anke meta jkollok naqra ras miktuġak, dik għatejn ħafna. Tara dlam. Ma dik waħda. Nibati ħafna bil-luġeħ ta' ras. Kif għandna maskla għal għajnejna kemm hu tajjeb kultant ikollna maskla għal widnejna, mhux għax bil-forsi il-partner tkun qiegħda titfal gas, Għavoli għandek min jonħor dejk, dik sa tkun ixju. Pero jekk ikun light sleeper, jina nejta li jien anka nemusa, ma l-nisma taf kemm inqom ħażin. Imma torqod inti. Imma ma l-nisma dik in-nemusa ta' mill-ġi. Mal-ewwel. Mhux nemusa tista' tiġi ta' jiġu mija. Għax imbagħad kif norqod. Ara mbagħad biex norqod. Hemm ħafna u di wkoll jekk tidħol fiha suġġett hemm min ibati biex jorqod. Hemm min jorqod mhux problema, imma mbagħad f'nofs ta' lejl jibda jqum nemusa tqajmu u huma affarijiet differenti. Sewwa hemm min. Sejna mhux in-nemus iqajjimni.
Il-PP per eżempju. Kollu vera. ġohra. Imma hemm min mbagħad Tixrob ħafna, ma wkoll, Kar inti tixrob anke tqum bil-lejl u tixrob. anke jiena nixrob. Mu jixrob. Ġifieri Imma ovvja. mbagħad tista' pereżempju min jagħmel pipi u mbagħad ma jibgħatx biex jerġa' jorqod. Jerġa' jmur jorqod. No problem. Sewwa? Però mbagħad għandek oħra bl-età ma tibda tikber ukoll tibda jonqoslok ċirklu tal-irqat. Iva. Dik hija xi ħaġa. Ħansemmuha wkoll illum prosit. Dik hija xi ħaġa li Mela biex ma nitlifx di li kont se ngħid illi jeżistu anka għal min mix-xejn minn daw irbad żejdulhom jużawhom l-swimmers normalment li inti tilbishom literalment biex ma tisma' xejn daw ikunu kważi noise cancelling earbuds idaħħalhom ġew id-ngħid u ma jtelfekx. Għax x'inhu l-punt li nitkellmu llum? Kemm hu importanti li torqod u li torqod fil-fond biex l-għada tkun produttiv happier għaliex li għaxek inti frustrata jew frustrat ħajkollok aktar dwejja. Ma dik number 2. In-number 3 semmija Mark diġà illi qabel ma norqdu naraw xi ħaġa li tikkalmana u tirilassana. Jien nieħu gost nara affarijiet tad-daħq. Mark għalli nieħu gost jara logħba futbol. Għax jien ma noħodix daqshekk bis-serjetà xi ħadd iżomm mal-min l jara l-Milan. Le, alright, għax dik Kun jagħtu jaqgħu? Jgħatu ivi. Ma jiena noqgħod nara l-Milan u għaddej gazdawn u jiena ġast nieħu pjaċir nara l-logħba. Diki, ġifieri. Bħalissa ma nutli għax intinsix. Bħalissa bil-break. Insomma, u allura trid issib dawk l-affarijiet li lilek iferħuk, kważi kważi idaħħuk u jekk hemm bżonn anka kważi kważi jibatuk torqod. Ġifieri tibda tonos, jirilassawk il-kelma, prosit. Min-naħa l-oħra, films, episodji, programmi huma x'inhuma ta' biża' jew inkella ta' diskussjoni taħraq, jew inkella pereżempju jien naf ta' adrenalina kbira bħal xilba futbol taħraq xi final tal-World Cup spiċċat bl-extra time. Thrillers, action movies, dawn l-affarijiet kollha. Jekk speċjalment ikun programm tajjeb u serjes tajjeb, literalment daħlek ġo fih. Tidħol ġo l-istorja li qed taqra. U moħħok ma jkunx jaf li għadu fuq is-sufan għalik inti. Edem, literalment mela jiena rrid insaqsili nnifsi. Fej irrid nimmaġinani li qiegħed jekk wasalt biex norqod? F'xi nofs xi teleserjes taqtil? Jew inkella x'imkien illi pereżempju qiegħed jien naf nitħaq, nirrileksja. Anything, imma dika importanti nsaqsuha. Jiena fejn nixtieq li qiegħed bħalissa jekk irid norqod fil-fond. Ma dika kruċjali wkoll. Issa. U tajba biex insemmuha fuq dan il-punt. Biex nifhmu wkoll il-chemicals li jkunu qed ifaqsu ġol moħħ sew għandek il-melatonin li għandek bżonn idlam biex inti moħħok jibda jissekritja l-melatonin. Sewwa għandek id-dopamin ukoll li hija xi ħaġa tad-daħq sewwa li hija xi ħaġa pjaċevoli ta' relaxation li inti qed tirrilaksja ġismek. U mbagħad il-kuntrarju għandek is-serotonin li ħajibda jissikritja moħħok bid-dawl sewwa li inti tissikritja mal-ġurnata u għandek l-adrenalina li inti iktar tissikritja waqt il-ġurnata biex inti tibqa' dej. Bla ma nitlu fuq dettal ħansemmi ġiex kimiki oħra l-epinefrina u l-kortisol, l-istress hormones ħansemmuhom ħafna llum illi daw jekk ikunu haywire jekk tant nidraw bihom. Daw fil-li jibdew jaħdmu favorina Karl daw iż-żewġ hormones. Fil-li f'daqqa waħda aktar ma jibda nesperjenzawhom f'livelli ola jispiċċaw iduru kontrina, f'liema sens. Illi jibdew they misfire jgħidulu bl-Ingliż, jibdew waslu l-affarijiet bħal reżistenza għall-insulina, livell ola ta' zokkor fid-dem, ikun hemm min ikollu anka iktar pressjoni għolja. Ġifieri ara naqra jibdew minn affarijiet żgħar bħal pereżempju x'qed nażel li nara qabel ma norqod. U jibdew jekk daw ikunu traits li nagħmilhom ta' spiss jien jiżviluppaw problemi serji.